Kemm nixtieq li ninvestak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek irrid nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu, o Ġesu, għatla tinsini fidi u tama kattar fija u bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu, fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi xerred dejjem il-barka tiegħek, mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema l-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem għamel nitolbu, illi aħna nħabirku tajjeb għalija biex niksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Kif nagħmlu kull ewwel ġimgħa tax-xahar se nagħmlu momenti ta' talb u adorazzjoni, u bdejna mix-xahar ieħor f'dan din il-ġurnata nofru dawn il-momenti ta' talb u adorazzjoni għal suffraġġju għal mejtejn benefatturi tagħna. Nagħmlu talb speċjali għalihom għalhekk min jogħġbu joqgħod magħna f'din nofsija li ġejja nfaħru lil mulej u nitolbu
għall-irwieħ u nitolbu bl-interċessjoni wkoll tagħhom għaliex l-irwieħ tal-Purgatorju jitolbu ħafna għalina quddiem il-mulej. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu Amen. Koronella tal-Irwieħ, ġustizzja talla noffrilek il-pjagi divini taħuna Ġesu Kristu biex titħallas denjament tal-ħutna kollha mejtin. Amen. Ġesu Sinjur tajjeb għatihom il-mistrieħ ta' dejjem. Amen. O Ġesu li fdejt id-dinja ħnina jkollok mill-irwieħ fisseħ li som midbatija u min-nar li qegħdin fih. Inta li jom ġejt fid-dinja ċarċar demmek il-Aziz fittex ħudhom ġewwa l-ġenna nitolbuk mill-aktar fis. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-sliem mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom Ġesu ħanin għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem Ġesu, Marija u Ġuseppi. Għall-irwieħ tal-Purgatorju ħnina rridu mid-imbejn nitolbuk li inti smana ta' missier li żjed ħanin dawk l-irwieħ ta' tant insara li qegħdin fi pwini kbar nitolbuk biħnina kbira li inti tneħħi minn ġonnar. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-sliem mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom Ġesu ħanin għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem Ġesu, Marija u Ġuseppi. Ftakar ftit o Kristu sidna kemm għall-bniedem intbatejt saħansittra mit-timsalla biex midnub intlilu fdejt għal daqstant il-kolb qalb waħda u bajnejna kollha dmuħ
nitolbuk li jkollok knina fid-tbatija tħallix ruħ. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem. Mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom Ġesu ħanin, għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem Ġesu, Marija u Ġuseppi. O Sinjur tas-sewwa mħallef li tippremja lit-tajbin, dawk l-irwieħ li hemm ibatu, fittex tella mal-ħenjin, fittex ħudhom fejn igawdu, f'dak l-irpos li jistennew, sabiex lilek huma jfaħru għax ikunu bik infdew. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem, mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom Ġesu ħanin, għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem Ġesu, Marija u Ġuseppi. Ftakar fihom int li ħlaqthom, qalbek ratta bħala t-talb, għati widen għal dal-biki, biki żgur li ġej mill-qalb. Dak il-leħen ta' tbatija u tax-xewqa li jaraw, fittex isma' ja kbir Alla, għax uliedek huma dawk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem, mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom Ġesu ħanin, għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem Ġesu, Marija u Ġuseppi. Il-ħruxija tal-ħaq Alla li inti twidneb kontra d-dnub, nitolbuk li magħhom taħfer Redentur tagħna maħbub, lilu maħfer għal tjubitek fittex ħudhom għall-mistrieħ fejn ikunu lilek iżjed jistgħu jagħtu qima u ġieħ. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem, mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom Ġesu ħanin, għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem Ġesu, Marija u Ġuseppi. Fġieħ il-merti tal-kbira ommok nitolbuk la tinsihomx, isma' ftit il-biki tagħhom f'dik il-pena iddewwimhomx. Fi sbuħija minn tal-ġenna lilhom qiegħed mal-ħenjin sabiex lilek glorja jagħtu ma tant oħra qaddisin. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-sliem, mulej ħenna għalihom u l-paċi ta' dejjem għatihom
Ġesu ħanin għatihom il-mistrieħ u l-glorja ta' dejjem, Ġesu, Marija u Ġuseppi. Talba konklużiva. Ogbir Alla, missier ħanin u ta' kull faraġġ. Ogbir Alla, Redentur u Salvatur tagħna. Ħniena jkollok minn dawk l-erwieħ imsejkna li qegħdin ibatu fil-burkatorju. Ftakar li huma swewlek il-prezz ta' demmek il-għażiż. Iftaħ il-qalb tiegħek, isma' it-tnejjid tagħhom, eħlishom minn dawk it-turmenti u agħtihom dik il-għena li qegħdin jixxenqu għalija ħalli jiġu jigglorifikawk fis-sema. Għal dik il-fedeltà li bih fil-ħajja tagħhom huma servewk, insa nitolbuk il-ħtijiet illi bħala bnedmin fraġli kienu għamlu. Oħroġhom minn dak il-post fejn jinsabu fil-pwieni u d-dlamijiet u daħħalhom igawdu id-dija u l-paċi tiegħek. Qalb adorabbli, qalb li żied ħanina ta' Ġesu tiegħi. Isma' nitolbuk dan it-talb imħeġġeġ tagħna għatihom lill-imsejknin din il-grazzja tal-ħelsien mill-burkatorju, speċjalment lil dawk li jiena l-aktar obbligat nitlob għalihom. Fi ftit mumenti ta' skiet nitkellmu ftit mal-mulej u nippreżentaw il-mejtin tagħna fosthom lill-oħtna Pauline Stellini illi mietet il-bieraħ fl-għaxija, lill-mejtin kollha tagħna speċjalment dawk li aħna obbligati għalihom anke bħala komunità, dawk li jmexxew il-komunità tagħna flimkien inħobb dejjem insemmi lill-isqof Nicole Kawki illi tagħna dan ir-rigal dis-sena nagħlqu 40 sena b'din il-Knisja u tant saċerdoti oħra illi qdewna matul dawn l-40 sena f'din il-Knisja tagħna billi ħafrulna dnubietna jew inkella ċċelebraw is-sakrifiċċju Ewkaristiku għalina. Nagħmlu ftit minuti nitkellmu mal-mulej fi skiet.
Talba personali lill-erbieħ tal-Purgatorju. Orbieħ tal-Purgatorju li tinsabu fost turmenti l-aktar ħoroċina bħala devot tagħkom. Inwedkom li ma ninsikom qatt u li nitlob la għeda l-Alla biex tiġu meħlusa. U għal din l-offerta li qiegħed nagħmlilkom, pattu li nitlobkom billi taqelaw li minant Alla li tant jisma' t-talb tagħkom għal ġid tal-bnedmin li jeħlisni mit-tiġrif kollu tar-ruħ u tal-ġisem. Nitlobkom għalija kif ukoll għal ħbibi, għal benefatturi, għall edewwa tiegħi dawk li ma jaqblux magħna, għal maħfra ta' dnubiti u għas-salvazzjoni ta' ruħna billi nibqgħu fit-tajjeb sal-aħħar ta' ħajjitna. Kunu miegħi fid-disprezzi, fil-mart u fid-dwejjaq tal-ħajja. Aqalawli il-paċi tar-ruħ. Għatuni l-għajnuna fl-emil tajjeb tiegħi. Aqbżu fissa lija f'kull ma neħtieġ għal ruħi u għal ġismi. Għatuni s-sabar u ħarsuni fit-tiġrib kollu biex nagħmel dejjem ir-rieda tal-Alla. Itolbu għal Papa Franġisku li llum wasal dan il-vjaġġ apostoliku fl-Iraq għall-isfijiet tagħna ta' Malta Għawdex għall-Arċisqof għall-Isqof Anton, għas-saċerdoti tagħna tad-djoċesi tagħna, speċjalment is-saċerdoti tal-komunità tagħna għal Don Giovanni, Don Renato, jiena, għat-twemmin fil-Knisja Mqazza, għal paċi bejn in-nazzjonijiet, għas-salvazzjoni ta' kulħadd, għal dawn il-momenti tal-pandemija li għaddejjin bħalissa, erbieħ tal-Purgatorju jidħlu għal nies vulnerabbli tagħna u weħilsuhom u ħarsuhom u proteġuhom. U jitolbu għalija biex ikolli mewta tajba biex nippersevera fit-tajjeb sal-aħħar. Fiskit ta' qalbna nagħmlu kollokju xkejken ta' talba ta' interċessjoni mal-erbieħ tagħna. Tolbu għall-erbieħ kollha, speċjalment dawk li aħna obbligati nitolbu għalihom missierina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slema lik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-sliem. Talba popolari għall-erbieħ tas-saċerdoti li jinsabu fil-Purgatorju. Ġesu kollok imħabba li ta' kuljum tissagrifika ruħek fuq l-artali mqazza biex timla b'kull ġejt lil ulied maħbuba tiegħek u għas-saħħa tal-Knisja f'din l-art fġieħ il-merti bla qies tas-sakrifiċċju tal-Qudiesa ikollok ħnina mill-erbieħ tas-saċerdoti u tal-mejtin tagħna li qegħdin isofru fil-Purgatorju. Għamelu Ġesu li d-dem prezzjuż tiegħek jixteret fuq l-erbieħ tas-saċerdoti li mimlija bix-xewqa li jiġu jgawduk u jagħtuk glorja fis-sema, ittaffilhom dak in-nar tal-ġustizzja divina u jkun il-faraġġ tagħhom, it-tisfija tagħhom u t-tama tagħhom. U Ġesu jiena nofrik il-ħtbatijiet tiegħi u kull ma nġarrab għal-mistrieħ tal-erbieħ ikkonsagrati lilek. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu huma fis-sliem. Dal-misteru arkubtejna ejjew mela naduraw u qudiemi rriti ġodda surit qodma jispiċċaw bit-twemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi le jaraw li l-missieri nroddu liben
قلبنا كل كل تفهي ليوم بارك قلبنا هي محبتنا الفوق التي للسبيرتو اللي جاي منهم خير كل شيء أزغبي آمين. Nitolbu għala da sagrament tal-ħaġa bħaletinna t-tifkira tal-passjoni tijek katina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tijek ek li nħossu fina bla eda dak li rebħitinna l-fidwa tijek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u b'Alla Marija Santissima, imbirka l-Imħazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek il-Rob Glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġunus kollha, sebħu popoli kollha. Mahalleje, gloria lil-Missir u lil-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Lejla tajba l-kulħadd.